Fuq investiment li qed isir minn Transport Malta, ovvjament qed nitkellmu dwar il-control center m'ammar tagħmir modern u jidher li se jkun hemm iktar tagħmir modern li se jkun installat, tkellem ukoll il-Ministru Ian Borg. Huma għandha responsabilità wiesa. U allura nieħu pjaċir niġu informat mill-awtorità bl-investimenti li qed tagħmel. Investimenti li llum għandna ċentru ta' kontroll li għandu viżjoni, viżabilità anzi ta' da' kollu li għaddej fit-toroq f'pajjiżna, però mbagħad il-mod ta' kif huma imqabda ma' sezzjonijiet oħra ta' Transport Malta, però anke ma' entitajiet bħal pulizija biex jaħdmu jitfit, għaliex ovvjament mhux biss li tara s-sitwazzjoni fuq it-toroq imma li taġixxi fuqha. U nieħu pjaċir li llum qegħdin naraw kif Transport Malta se tkun qed taqsam dik l-informazzjoni li qed ittieha issa din l-infrastruttura ġdida mal-korp tal-pulizija. Ħarsil quddiem li jkollna anke ċentru ġdid, ċentru ġdid li qed naħdmu fuq bħala awtorità sabiex inkomplu niżguraw li jkun hemm iva flow aħjar ta' traffiku, servizz aħjar ta' trasport pubbliku u ma' fuq kollox toroq aktar siguri. Ħafna sewwi anke notaw li kien hemm żieda kbira fil-kamera san kraqt jiżwaħlu fit-toroq. X'inhu l-għana ħari tagħhom u forsi jekk hemmx ħsieb ikbar warajhom? Dawn maħniex qegħdin nagħmluhom sabiex nagħtu ċitazzjonijiet, dawn l-awtorità qed tagħmluhom sabiex tkun taf x'inhi sitwazzjoni fuq it-toroq tagħna u kemm nistgħu ngħinu sabiex nindirizzaw bottleneck sabiex nieħdu azzjonijiet biex nmexxu t-trasport pubbliku nagħtu priorità trasport pubbliku allura ku wieħed ikun jista' jaġixxi, ma dawn mhumiex qegħdin hemmhekk sabiex jagħtu xi ċitazzjoni ħaġa oħra, imma naraw illi s-sitwazzjoni tkun waħda ta' ordni. U jkun hemm informazzjoni mbagħad sensittiva li tiġi mitluba mill-pulizija għalhekk dal ftehim li qed isir illum. Hemm anke forsi xi ħsieb li kif l-informazzjoni pereżempju jekk ikun hemm waqfien jew dawn minn fit-traffiku anke tingħadda lis-sewwieqa biex anke jevitaw lil dawk il-partijiet. Illum qegħdin hawnhekk għaliex ħanaddu għal il-pulizija. Forsi naslu fi żmien ukoll mhux daqsant il-bogħod illi dik tkun tista' tgħaddi b'modi differenti permezz ta' messaġġi notifiki lil pubbliku in ġenerali wkoll.